sera al-ħajti kelli pjan xtaq nikber u nizzewweġ pjanajt futur ferħan id-dara bewni tajjeb familja mawdin ħabbewni u edukawni hekk gerbu l-ewwel snin 28 ma domx biex sibt imħabti fittixna li xulxin mill-kors flimkien gradwajna issilna miż-żewġin iħobni b'qalbu kollha u bħalu nħossni jien biss jiftal ħaġa waħda li dejjem kont xtaqt jien 62 ħobni għax kbert ma ċandi żmien iż-żwieġ kuljum eżami ma nafx għax neħlu fih fil-mor anke fil-ħelu għal dejjem ta' xulxin 354 Daqshekk qatlu f'dil-minuta għandx li żar bla dnub meqruda kemm dmuħ sikert qatt ma twieled kemm il-tama f'qalbi mietet. Grazzi.